44 membru parlamentari ivvutaw favur it-tieni qari dwar l-abbozz ta' liġi fuq id-divorzju. Ivvutaw favur 32 membru parlamentari Laburista fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat. Ivvutaw ukoll favur 12 membru parlamentari tal-Gvern. 12 membru parlamentari oħra astjenew. 13 membru parlamentari ivvutaw kontra it-tieni qari tal-abbozz ta' liġi dwar id-divorzju. Fost dawk li vvutaw kontra kien hemm il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Minkejja il-Prim Ministru fil-Parlament ivvota kontra r-rieda tal-maġġoranza fir-referendum, Mawa News star li għadu jħossu komdu fil-pożizzjoni tiegħu ta' Prim Ministru. Għandi il-dritt kollu li ngħid li iva jiena komdu li sakemm għandi l-fiduċja tal-poplu Malti u tal-Parlament inkompli fil-funzjoni tiegħi ta' Prim Ministru. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li bil-vot tiegħu le il-Prim Ministru għala widnieħ għall-poplu. L-ewwel Prim Ministru illi qed jmur kontra r-rieda espressa tal-poplu Malti u Għawċi. U qed jmur kontra dir-rieda fl-istess ħin qasam lill-partit tiegħu fit-tliet blokki. Joseph Muscat qal li l-Parlament kien liberu u vota favur il-libertà ċivili u li huwa il-Prim Ministru li jinsab f'morsa. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Prim Ministru wara li huwa insensittiv għal bżonnijiet tal-minoranzi u għal familji fil-bżonn. Naħa tal-Prim Ministru kien b'mod ċar vot ta' sfiduċja fil-poplu Malti u Għawċi għax mar kontra ir-rieda espressa tal-poplu. Il-kuxjenza tiegħu il-Prim Ministru sfiduċja permezz tagħha lill-poplu fil-waqt li għandu l-istess kuxjenza li tgħidlu li għandu jieħu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Il-membri parlamentari kemm il-grupp parlamentari Laburista u dak Nazzjonalista ingħataw free vote f'dan il-vot.